Wara li il-Prim Ministru Robert Abela attakka li l-Partit Nazzjonalista xkellem għan-nies li kienu qed iħossuhom iddiskriminati bil-miżuri tal-Covid li ġew introdotti fi 17 ta' Jannar li għadda, il-Gvern issa ħabba li se jkun qed jagħmel U-turn dwar il-miżuri u spiċċa prova jirkeb fuq il-politika mresqa mill-Partit Nazzjonalista walla ħarġet din l-aħbar li se jinbidlu restrizzjonijiet kienu bosta il-persuni li rikorrew għal-medja soċjali biex jikkritikaw din id-deċiżjoni tal-Prim Ministru wara li skont uħud il-Gvern spiċċa bħal ħmar iwaħħal f'dembu uħud saqsew fuq liema xjenza qed jimxu l-awtoritajiet u oħrajn qalu li dawk fil-Gvern li ħadu din id-deċiżjoni wara li kien ġie sfurzat il-booster fuq in-nies huma sempliċement buffi. Bil-miżuri il-ġodda mis-7 ta' frar daw kollha li ma ħadux il-booster se jkunu jistgħu jidħlu f'ristorant, każini u snack bars mingħajr ma jkollhom bżonn juru ċertifikat tal-vaċċin. Dan fil-waqt li ġimgħa wara mill-14 ta' frar wieħed jista' wkoll jidħol f'bars, gyms, pixxini, spas, ċinema u teatri mingħajr l-ebda ċertifikat. Min-naħa l-oħra, avvenimenti sportivi, attivitajiet tal-massa, night clubs u safar ser jibqgħu jirrikjedu ċertifikat tal-vaċċin validu. Dan wassal biex l-appassjonati lokali tal-futbol jħorġu b'saħħa jikkritikaw il-Gvern għaliex qed jiddiskrimina fil-konfront tagħhom. L-istess għamlet il-kantanta Ira Losco illi saqsit għaliex inħolqot din diskriminazzjoni fil-konfront tal-isport u d-dinja tal-mużika. Intant, skont l-aħħar aġġornamenti mill-awtoritajiet tas-saħħa l-pandemija fl-aħħar sigħat ħallet żewġ vittmi oħra, raġel ta' 86 sena u ieħor ta' 88 sena. Il-vittmi tal-Covid f'pajjiżna issa telgħu għal 538. Fl-aħħar sigħat insabu wkoll 314 il-każ ġdid bl-ammont ta' persuni li fiequ huwa dak ta' 490. Il-każijiet attivi huma 4309. Bejn it-3 u l-4 kien hemm żieda ta' pazjenti li jirċievu l-kura fl-isptar dan kif minn 101 li hemm fl-isptar Mater Dei bħalissa 6 minnhom qegħdin jirċievu l-kura fit-taqsima tal-kura intensiva.